F'sena ta' pandemija, il-Malt Enterprise approva 38 investiment ġdid barrani b'investiment ta' 77 miljun euro u l-ħolqien ta' 900 impjieg. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt Business Breakfast tal-Gvern bit-tema lejn prosperità ġdida. Dr. Abela qal li fit-tmiem l-2019 kien hemm bżonn fażi ġdida ta' tkabbir u bidliet neċessarji għal Malta, madankollu kawża tal-pandemija Malta affaċċjat sfidi li saħansitra ħaduna lura għal qabel l-2013. Kien bekk li Malta kellha bżonn tembarka fuq strateġija li tilqa' għall-impatti tal-pandemija u fl-istess ħin kontinwità ta' tkabbir ekonomiku, strateġija li kienet suċċess. Fil-fatt f'sena ta' pandemija Malta kellha 27 proġett ta' investituri barranin li diġà joperaw minn Malta jew Għawdex. Kien hemm ukoll 119 proġett f'Malta u Għawdex li jridu jespandu u 6 proġetti minn investituri lokali ġodda. B'kollox 190 proġett li mistennija joħolqu aktar minn 1900 impjieg. Aktar minn 1900 impjieg. Investiment ta' 140 miljun euro. Li 10% minnhom huma minn startups. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif dan ifisser li kull jumejn fis-sena tal-pandemija il-Malt Enterprise approvat proġett ġdid. Meta wieħed qabel mal-2009 hemmhekk ġew approvati 30 proġett biss f'sena. Il-Prim Ministru qal kif madankollu dan mhux biżżejjed hekk kif l-impenn ewlieni tal-Gvern huwa li tinkiseb prosperità ġdida sostenibbli għall poplu tagħna. Dwar il-governanza tajba f'pajjiżna bħala pilastru ewlieni fil-viżjoni tal-Gvern, Dr. Abela qal li din hija l-aktar ħaġa essenzjali għas-suċċess ta' ekonomija moderna. Dr. Abela sostna wkoll l-importanza ta' ambjent edukattiv li jinċentiva l-innovazzjoni u l-investiment biex bekk iwassal għal bidla f'pajjiżna. Bekk il-Prim Ministru sostna li dan ifisser trasformazzjoni fl-infrastruttura edukattiva ta' pajjiżna li tagħti bażi aħjar għall-ekonomija diġitali u ġdida li għandna issa f'pajjiżna. L-iskejjel tagħna mibnija għaż-żmien meta konna qed inrawmu nies għall-ekonomija tradizzjonali se jkollhom bżonn bidliet kbar biex ikunu lesti għat-tagħlim neċessarju għall-ekonomija diġitali tal-futur tagħna. B'mod iktar ġenerali, l-infrastruttura ta' pajjiżna trid tkun ta' bażi aħjar għall-ekonomija tagħna. Dwar l-aħħar pilastru tal-viżjoni tiegħu l-ambjent, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan huwa l-bażi għall-ekonomija futura ta' pajjiżna. Fakkar fil-mira li sal-2030 ikun hemm tnaqqis ta' 55% fl-emissjonijiet biex bekk sal-2050 Malta tkun ħilsa mill-karbonju. Madankollu l-Prim Ministru Robert Abela saħaq li dan mhux biżżejjed u għalhekk irrimarka qalba l-użu tal-vetturi elettriċi. Hawnhekk semma l-ħidma fuq livell Ewropew hekk kif hemmhekk ġie mqajjem l-użu tat-trasport urban bħal ferroviji f'Malta. Il-Prim Ministru qal li dan mhux possibbli u Malta se tibqa' taspira u taħdem lejn inqalba l-vetturi elettriċi billi anke jintużaw fondi Ewropej biex jinċentivaw l-użu ta' dawn il-vetturi. Ir-realtà ġeografika fiżika ta' pajjiżna hija li ma nistgħux nagħmlu railways f'pajjiżna, nistgħu u qegħdin niddiskutu il-proġett ta' trasport tal-massa ma b'mod immedjat sal-2030 biex aħna naqsu l-emissjonijiet tagħna jfisser li rridu nimxu dejjem iżjed lejn electrification tal-trasport tagħna bla ma nagħmlu piżijiet addizzjonali fuq in-nies.